Fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat kien inawgurat impjant fil-Mellieħa li permezz tiegħu id-drenaġġ se jissaffa u jinbidel filma ta' kwalità għolja tant li se jkun użat b'mod sigur foqsma differenti. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna li dan kien proġett importanti ħafna u li Malta se tkun waħda mill-ftit pajjiżi fid-dinja li se tuża din is-sistema. Sistema li tassigura li l-boreholes ta' pajjiżna ikunu preservati fil-waqt li tingħata alternattiva lill-industriji u l-bdiewa. Spjega li dan huwa l-ewwel attentat serju ta' gvern li joffri alternattiva għall-estrazzjoni tal-ilma. L-impjant li huwa wieħed minn sensiela b'investiment ta' 21 miljun euro iffinanzjati minn fondi Ewropej se jwassal għal inqas ħela ta' ilma li qabel kien jintrema fil-baħar. Fl-inawgurazzjoni tal-proġett kien spjegat kif l-ilma ġdid se jkun prodott permezz ta' reverse osmosis sofistikata u makkinarju apposta li se jiżguraw il-kwalità u s-sigurtà ta' dan l-ilma. Meta jinbidel fi prodott u mbagħad jitqassam madwar il-Gżejjer Maltin permezz ta' infrastruttura apposta. It-tlet impjanti tal-water polishing huma l-impjant ta' Barkat, l-impjant ta' Ċumnija fil-limiti tal-Mellieħa u l-impjant ta' Ras il-Ħobs f'Għawdex. Dawn se jkunu qed jittrattaw 26% tal-ilma trattat li jinbidel f'ilma nadif u s-sistema se twassal għal prodott ta' 7 miljun metru kubu tilma nadif fis-sena. Għal-bidu l-ilma se jitwassal f'żoni partikolari u jkun jista' jittieħed permezz ta' bowsers. Dan fl-istess waqt li se tkun qed titlesta s-sistema ta' distribuzzjoni li se tkun qed twassal l-ilma fl-għelieqi u żoni industrijali. Sistema li se tiġi aċċessata permezz ta' cards speċjali. Biex imbagħad l-ilma ikun użata l-bidja, industrija u tisqija tar-roundabouts. Fil-fatt il-bdiewa se jkollhom sors ġdid tilma tat-tisqija li se jwassal għal kwalità aħjar ta' prodotti agrikoli tant li se jwassal biex ix-shelf life tal-prodotti titwal. Minn barra l-bdiewa se jgawdu l-lukandi, l-industrija li tuża l-ilma biex tkessaħ il-magni u dawk li jaħslu l-karozzi. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzist qal li l-impjant huwa parti mill-istrateġija tal-Gvern li jkun ikkonservat u użat aħjar l-ilma f'pajjiżna. Aħna kburin dal-proġett. Tajjeb li ngħid li t-tieni fażi ta' dal-proġett se jkun li dan l-ilma se jsir distribution network tiegħu biex jasal sabiex ngħidlek sal-bidwi. L-ilma se jingħata b'xejn, se jkun hemm kwota ta' ilma b'xejn għal kull hektar li se jingħata lill-bdiewa u biex bekk il-bidwi se jkollu inċentiv li minflok juża l-borehole, juża dal-ilma u l-pajjiż se jkun qed jiggwadanja minn prodotti aħjar agrikoli u biex ngħidlek inizjattiva pożittiva l-ambjent.